Infrastructure Malta baqgħet għaddejja b'sensiela ta' xogħlijiet infrastrutturali fis-sajf, l-iktar f'żoni mhux residenzjali. Ma tifhem news il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul qal li xogħlijiet inkludu fost oħrajn bini mill-ġdid ta' toroq, jitqejjed ta' servizzi ġodda u t-tisħiħ tal-ħitan biex tissaħħaħ is-sigurtà fit-toroq. Dak ukoll jgħin sabiex ma naffettwawx it-traffiku illi jkollna filgħodu. Qegħdin nippjanaw dawn ix-xogħlijiet kollha sabiex nassiguraw illi x-xogħol li għandu jsir, imma fl-istess ħin isir koordinament ma' entitajiet kollha u bl-inqas inkonvenjent possibbli lin-nies. Ix-xogħlijiet qed isiru f'diversi lokalitajiet fosthom Marsa Xlokk, iż-Żejtun, bil-Kirkara, il-Mosta, l-Imġar u l-Isla. Qed nieħdu opportunità propju fis-sajf meta forsi traffiku ikun naqas xi ftit jew inkella anke l-iskejjel tagħna ikunu magħluqin sabiex naħdmu f'dawk iż-żoni illi huma sensittivi, bħal pereżempju żoni illi jirrikjedu xogħlijiet infrastrutturali viċin l-iskejjel. Dak ix-xogħlijiet qed nagħmluhom bħalissa sabiex innaqsu l-inkonvenjent matul ix-xhur tax-xitwa. Is-Sur Ellul spjega li dawn ix-xogħlijiet se jwasslu għal inqas konġestjonijiet ta' traffiku meta terġa' tibda l-iskola. Ħeġġeġ lill-pubbliku biex dejjem isegwi l-midja soċjali ta' Infrastructure Malta biex ikun aġġornat dwar ix-xogħlijiet li jkunu għaddejjin fit-toroq.